Insemmilkom nilqakom għal programm News.mt. Se nibdew billi nintaqgħu ma' mara illi tat kilwa u dan se nagħmluh fid-dawl li bdiet titfassal liġi f'pajjiżna dwar id-donazzjoni ta' l-organi. Lili Mifsud hija mara li taf sewx differenza tagħmel fil-ħajja id-donazzjoni tal-organi. Tista' tifhem is-sitwazzjoni minn kull lat. Dan għaliex hija kienet donatur u bid-donazzjoni tagħha se tibqa' tgawdi lil żewġa għal 8 snin oħra. U wara proċess mediku kemm xejn twil, sa fl-aħħar kienet waslet l-aħbar illi tant ridet tisma'. U ġie forsi xi 10 days wara nkun nadaw jiena u ġiraġel ukoll. Ġifi telefon u il-konsulet li konnu madu għandu għalli Lili, għalli okej, għalli tista' tilu, għalli tajjeb il-tixu tal-bim. Jibdejt niflaħ naqbess, najdlek il-vetu mal-kwiet kollu ġid. Min 15 il-sena ilu meta Lili tat il-kilwa lil żewġa saru mijiet ta' trappjanti, iżda ħaġa waħda baqgħet l-istess. Pajjiżna kien u baqa' bla liġi li tirregola trappjanti tal-organi. U għal-gvern ta' bħalissa li għandu l-impenn li f'pajjiżna idaħħal liġi simili. Liġi li titratta l-aspett mediku, l-aspett soċjali kif ukoll dak etiku. Fl-aħħar xhur il-liġi diġà bdiet tkun diskussa fil-Kumitat għall-Affarijiet Soċjali tal-Parlament kif tispjega ċ-chairperson tiegħu l-Avukat Deborah Xkembri. Aħna nixtiequ naslu f'punt fejn dak li verament jixtieq il-bniedem finalment iseħħ. Imma mingħajr liġi, mingħajr qafas, bħalma qegħdin bħalissa, dan ma jkunx possibbli. Ma setax jonqos li fit-tfassil ta' liġi bħal din ikun hemm il-kontribut tal-Malta Transplant Support Group. Alfreda Battista spjega l-proposta ewlenija tagħhom. Hemm il-presumed consent. Presumed consent jew opt-out system hija sistema li jekk lill-gvern tal-ġurnata ma tkunx informatu bil-miktub li ma tridx tkun donor, il-gvern jassumi li inti donor. Preżentament anki jekk persuna ikolla donor card fejn tkun uriet ix-xewqa li tkun donatur, id-deċiżjoni finali xorta waħda tkun tal-familja tagħha. Dawn jistgħu jopponu u l-organi ma jingħatawx. Li proponejna huwa dan. Il-qaw problema li nies isomuha ħafna u min jirrebella għaliha u għandu raġun. Għaliex minkejja li tkun għamilt id-donor card, ikun hemm xi ħadd mill-familja li joġġezzjona. De Battista tkellem dwar iż-żewġ ċirkostanzi li minkejja li bniedem ikollu donor card jagħtu raġuni valida lil familja biex toġġezzjona li jingħataw l-organi. Jista' jkun li bniedem bħalma hu liberu li jagħmel id-donor card, jista' għada jerġa' jibdielu u jgħid lil tal-familja biss. Kenna wkoll każi ta' bdil ta' reliġjon li ma tippermettix dawn isir l-organi. Tirrispetta wkoll. Il-Kumitat għall-Affarijiet Soċjali jidher determinat li qabel jagħti r-rapport aħħari tiegħu iħares lejn l-aspetti kollha. Aħna rridu niddiskutu da kollu biex min ikun jixtieq ikun donatur fl-aħħar mill-aħħar ikun jaf dak li applika lih bħala pajjiż u nkunu nistgħu ngħidu fl-aħħar għandna informed consent vera u pur ta' min ikun irid jagħti l-organi. Il-kliwi huma l-aktar organi li jsiru trapjanti tagħhom f'pajjiżna. Bħalissa hemm 83 persuna fil-lista ta' stennija għal trapjant ta' kilwa. Hemm 2 persuni oħra li qed jistennew qalb, 4 li qed jistennew fwied u 2 oħra li qed jistennew pulmun. Persuni li jiġu minn xulxin mhux dejjem ikunu kompatibbli u fil-waqt li jista' jingħata kull organu f'Malta jsiru trapjanti tal-qalb, tal-kliwi u tal-kornea tal-għajnejn. Biex tkun donatur m'hemmx limitu ta' età u f'pajjiżna qed ikun hawn medja ta' 2000 donatur ġdid kull sena, ammont tajjeb ħafna meta mqabbel ma' dak tal-Ewropa. Komplejna nitkellmu ma' Lili dwar is-sabiħ li wieħed jgħin b'dan il-mod, xi ħaġa li hi kienet determinata li tagħmel mill-bidunet. Jiena f'moħħi ġifieri ma kont hekk xejn, f'moħħi qalb kemm f'moħħi dejjem kien ibellel li jiena lesta biex nofriha, ġifieri ma tmetlux minn naf li kien jinkwita ħafna. Imbagħad konna ngħidu il-konsulent stess u qedlu
Għafset li nista, għetlu namel xaħġa. Għalkemm wara l-operazzjoni komplew jgħixu l-ħajja b'mod normali, Lili tilfet lil żewġa 8 snin wara. Ma setax jonqos li tagħmel xi riflessjonijiet. Ma tieħu xokku, ma dejjem xokk iżik. Man bada ħnedna aħna għandna problema, jew niġġildula, jew inkella tfallakna. Kooperazzjoni ta' tnejn, aħna konna koppja. Veru isna dejjem flimkien fuq tal-wieħed tal-ieħor, ġifieri jiena veru tlift ġawla, għax għalija. Fuq kollox, it-temm b'appell għal dawk li forsi f'ħajjithom ikollhom jiffaċċjaw dawn is-sitwazzjonijiet diffiċli. U kemm jista' jkun jagħmlu kuraġġ il xulxin, mhux imewtu l-xulxin bħal nafxi koppji, imewtu l-xulxin kważi għax jibku tnejn pereżempju, le, aħna konna tagħmel kuraġġ il xulxin trid ħafna, importanti. Ta' wieħed huma rid tagħmel kuraġġ ħafna inti, iżjed għal volja jkollok qalbek maqsuma u tittibki, ma tagħmel ħafna kuraġġ, ħafna. Id-Dipartiment tal-Farmaċija fih dan l-Università ta' Malta f'dawn l-aħħar snin beda joffri kors partikolari. Kors li l-an tiegħu huwa li tintemm id-diskrepanza bejn id-dinja tal-istudju u dik tax-xogħol. Statistiċi juru li minkejja li l-ħolqien tax-xogħol f'pajjiżna huwa wieħed kostanti, is-sena li għaddiet madwar nofs ix-xogħlijiet marru għand persuni mhux imwielda f'pajjiżna. Fl-istess waqt il-qatt f'pajjiżna huwa realtà li minkejja li hija ferm aħjar minn ta' pajjiżi oħra, xorta waħda tinkwieta lil Maltin, inkluż liż-żgħażagħ. Ir-raġunijiet għal dan jistgħu jkunu varji, imma fost dawn tispikka waħda. Il-Maltin huma mħarġin biżżejjed biex jidħlu għal ċertu xogħlijiet li nsibu fid-dinja tal-lum. Fl-Università ta' Malta staqsejna lil xi studenti jekk jaħsbux li hemm opportunitajiet ta' xogħol għalihom la darba jiggradwaw. Yes, definitely. Iva, naħseb li hemm ħafna kemm hawn u kemm barra minn hawn. Iva, hekk suppost. Naħseb hawn ta' mhux ħażin. Jekk mhux Malta barra. Hopefully hemm, sa fejn nafu introduċewna ħafna affarijiet imma se naraw. Ferja bħal tagħna daqsxejn diffiċli biex tkun taf eżatt jekk hux ħassib xogħol jew le. Min ikun qed jistudja mhux dejjem moħħu mistrieħ dwar il-futur tiegħu, se nsib xogħol u se jkun ta' kwalità. Hawnhekk fid-Dipartiment tal-Farmaċija ltqajna ma' realtà, ma' kors li fih l-istudenti huma moħħhom mistrieħ. Il-kap tad-Dipartiment tal-Farmaċija spjegatilna kif ftit ta' snin ilu bil-kumpaniji tal-farmaceutika dejjem jikbru inħass il-bżonn li jinħoloq kors apposta, propju il-baċellerat fit-teknoloġija tal-farmaceutika, biex l-istudenti jitalmu u jitħarġu sabiex ikunu minn ta' quddiem biex isibu xogħol f'din l-industrija. Ġifieri il-kors l-impetus tiegħu nistgħu ngħidu kien il-dialogu li kien hemm mal-stakeholders, mal-industrija, mal-aspett regolatorju, anke mal-institutions li hemm bżonn dal-gradwat li ma nistgħux nibqgħu nħarsu lejn il-gradwati l-oħra bispiżjara, nies tax-xjenza li ħajimlew dal-bżonn kollu li hemm għal dan l-erja speċifika tat-teknoloġija. U allura nista' ngħid li l-kors inbeda minħabba li rajna li ħajkun hemm bżonn. Dan il-kors li jdum 3 snin f'kull sena jinkludi fih placement ta' siġġimat biex l-istudenti jkunu esposti għall-aspetti u x-xogħlijiet differenti li toffri din l-industrija. Ġifieri tagħtihom ukoll dak l-aspett li talmu, assimilaw dak li tallimtum fuq il-bank li morna ngħidulhom aħna fil-lecture room, assimilawh mad-dinja, iltaqgħu ma' gradwati u nies oħra li jaħdmu f'dal qasam għax irridu niftakru li l-pharmaceutical technologist mhuwiex waħdu biex jagħmel da xogħol. L-ewwel grupp ta' studenti se jiggradwa iktar tard din is-sena. Staqsejna x'inhi r-realtà tal-impjiegi. Jiena l-ewwel grupp għal kull gradwat li kien hemm li spiċċa l-kors naħseb tajtu 3 opportunitajiet ta' xogħol minn xi jagħżel. Id-Dipartiment tal-Farmaċija u l-partijiet interessati fl-industrija huma kontinwament fi dialogu. Nafu ġifieri li l-industrija tikber qiegħda minnhom ġifieri qegħdin jiddiskutu magħna kif aħna ħaninvolvu ruħna mill-aspett ta' riċerka li żjed, ovvjament bħala dipartiment, biex nidħlu fi proġetti li ħajwaslu għall-espansjonijiet. Fil-fatt, fil-bidu ta' Ottubru intqal li waħda mill-kumpaniji tal-farmaceutika se tkun qed tkabbar l-operat tagħha f'pajjiżna b'mod sostanzjali. Espansjoni li mistennija titħabbar uffiċjalment fil-jiem li ġejjin. Tkellimna ma' żewġ studenti f'dan il-kors kif ukoll ma' gradwat. Staqsejnihom x'vantaġġi jaraw f'dan il-kors u x'ġibidhom leħ.
Ovvjament ix-xjenza minn dejjem kienet toġobni. U li ħajjarni għal-kors speċifiku għaliex huwa aktar prattiku. Speċi tik dik l-esperjenza li inti diġà mhux ġast kont fuq il-bank tal-iskola ma diġà esperjenza jt ix-xogħol x'inhu fil-verità. Ġifieri immorru fuq kull step li hemm bżonn biex il-mediċina ikollha l-kwalità, il-safety u fl-aħħar mill-aħħar tintuża għal xiex inni magħmula. Jien inni kważi 6 snin naħdem l-isptar, allura dan il-kors qed jgħinni biex nimpruvja fix-xogħol tiegħi u iktar qed niftaħ fuq l-industrija. Ukun hemm placements ma' kumpaniji privati kif ukoll ma' entitajiet governattivi fejn l-istudent jibda jġib l-esperjenza, fl-istess jibda jagħmel il-kuntatti wkoll għall-impjieg futur tiegħu. U dwar l-industrija u l-possibilitajiet ta' xogħol huma qalulna hekk. Hija area li dejjem qed tikber, il-mediċina qatt ma tkun inqas rikjesta min-nies, ħanajdu hekk. Fl-istess ħin l-industrija kellha bżonn għal professjonali tekniċi u l-kors tagħna jindirizza din il-ħtieġa. Iktar ma mmorru iktar l-industrija tal-farmaċija qed tevolvi hawn Malta, iktar hemm bżonn nies jaħdmu f'din l-industrija, allura importanti li jkollna nies biex nikkejterjaw għar-requirements tal-industri barranin li jiġu hawn Malta. Mhux jiġifieri qed nistudjaw fl-arja u mbagħad naraw xi jiġri wara, qegħdin hemm u nafu li għażlu niggradwaw hemm post għalina fl-industrija. U minn barra xogħol prattikament garantit intqallilna wkoll li ġeneralment ix-xogħol miksub ikun wieħed ta' kwalità u b'kundizzjonijiet tajbin. Fl-aħħar jien minħatar kummissarju għall-annimali u għeda li l-gvern kien għamel u nżammet fl-aħħar jien bil-ħatra tas Sur Emanuel Buħaġar li issa nistgħu ngħidu għall-ewwel kummissarju għall-annimali. Nirringrazzjak li l-qajt l-istedina tagħna u ġejta din l-intervista u l-ewwel mistoqsija hija waħda naturali. X'wieħed x'għandu bżonn kummissarju għall-annimali, x'ħajkun ix-xogħol tiegħek? Ir-rol tal-uffiċċju tal-kummissarju huwa li għandu taħtu il-promozzjoni tal-Animal Welfare. Mbagħad għandek ukoll l-iskrutinju tal-Animal Welfare Council. Dan huwa rol importanti ħafna li l-Kunsill jagħmel proposti tal-liġijiet biex imbagħad jgħaddu għal is-segretarju parlamentari jew il-Ministeru sewwa. U allura daka tajjeb illi wieħed jiddereġieħ ukoll x'liġijiet ikun hemm bżonn isiru u xi draftijiet tal-liġijiet li hemm bżonn biex jgħaddu. Jiġifieri x-xogħol tal-Kummissarju ħajkun is-sehem fit-tfassil tal-liġijiet? Is-sehem ukoll żgur dak huwa sehem importanti għaliex kif inhu magħmul il-Kunsill li żied ukoll fin-numru ta' nies. Sewwa, daka minnu joħroġ il-qafas tar-regolamenti jew l-leġiżlazzjoni illi irid isir fil-pajjiż għax dan minn żmien għal ieħor kollox irid jinbidel għalkemm hemm ħafna liġijiet, leġiżlazzjonijiet. Dan dejjem tittabdejtja sewwa fil-preżent hemm il-liġi furdiri tal-veterinarji li hija kapitlu 437 u mbagħad għandek l-Animal Welfare Act li hija 439. Dawk huma ż-żewġ liġijiet prinċipali li jaqgħu taħt id-dikasteru tal-Kummissarju. Barra tittara li dawn liġijiet ikunu osservati mħarsa. Ekku, dawk huma tittara li l-liġijiet mhux qegħdin fuq il-karta, għax fuq il-karta jibqgħu fuq il-karta inti tittara li jiġu implementati dawn. Dawn magħhom hemm 122 bejniethom furdiri l-leġiżlazzjonijiet avviżi lekali, eccetera, sewwa furdiri li jibqgħu hemm ħażin inti biex ikollok animal welfare komplut tittara li l-liġi qed tiġi mħarsa. Fl-aħħar xhur ma rajnik taħdem mill-qrib ħafna mas-segretarju parlamentari dwar tfassil tal-liġi ġodda, dwar inizjattivi li ttieħdu. Issa li tkun kummissarju għall-annimali, x'ifisser dan? Jiġifieri inti xogħolok ħajkun estensjoni tas-segretarjat parlamentari jew issa ħadd tieħu ċertu indipendenza? Le, xejn minn dan, furdiri mhija estensjoni xejn ma issa minn naħa tas-segretarju parlamentari. Din issa huwa uffiċċju ġdid għalih u jkun indipendenti.
Sewwa, fordieri min-naħa tal-uffiċċju tiegħi jistgħu jittieħdu deċiżjonijiet, jkun hemm investigazzjonijiet u jkun hemm rakkomandazzjonijiet ukoll u jkun hemm rapporti li jistgħu jgħaddu anke f'idejn il-qrati. Imma ir-rowl ikun indipendenti u anke l-binja tkun indipendenti, m'għandax taqsam xejn. Ilek bosta snin taħdem f'dan il-qasam tal-ħarsin tal-annimali, għaliex inti vera ħtart kummissarju għal-ħarsin tal-annimali, ma diġà ħdimt fl-animal welfare, diġà kellek diversi każi fidejk. Fil-waqt li l-kuxjenza dwar id-drittijiet tal-annimali u l-ħarsin tal-annimali qiegħda tiżdied, il-moħqrija fuq l-annimali rajta tonqos tiżdied tibqa' l-istess, l-edukazzjoni tal-limna? Le, bħala moħqrija jiena naħseb li n-nies ġew aware iktar. Issa xina minn dal-aħħar 6 snin kif qed inti jien li 6 snin hemmhekk kważi ftit neqsin. Allura qed naraw il-kambjament u bejn ikun hawn il-promozzjoni u bejn aħna u bejn ir-rapporti li jkun hawn minn magazzins u mill-medja u dan u liħor, fordieri dika għalmet, il-kuxjenza żdiedet, allura il-moħqrija jien qed nara li naqset. Taħseb li naqset. Pero kemm inti kuntent bil-pieni preżenti, bil-liġijiet preżenti fejn jisru pieni u bil-mod kif dawn ikunu applikati mill-qrati. Ħafna drabi smajna lill-pubbliku jilmenta li forsi l-qrati ma kinux ħorroġ biżżejjed f'ċertu każi ta' moħqrija tal-annimali. Ekku, le il-pieni nistgħu ngħidu issa kif ġew emendati huma fost l-ogħla fl-Ewropa, meta inti tqis illi qegħdin €1000 l-inqas ma qal l-ewwel darba, qabel kienu 500. Issa fordieri minn €1000 dawn baqgħu tilejn għandek sa 30,000, fordieri qabel kienu 30,000 issa għandek 55,000, fordieri issa hemm dak il-gap u għandek sa 3 snin ħabs. Sewwa, imbagħad għandek jekk dak għal l-ewwel darba, ja għandek għat-tieni darba, mbagħad għandek €5,000 multa jekk jitterġa' tinqabad it-tieni darba, tibqa' tilha sa €80,000 u għandek sa 3 snin ħabs. Huma fost l-ogħla fl-Ewropa, jiena kuntent ħafna għaliex pereżempju ħol l-Ingilterra kull ma qiegħda l-multa tagħhom dawn 20,000 lira sterlina u 11-il xahar ħabs il-massimu. U bil-mod kif ikunu applikati mill-qrati? Issa dak fuq il-qrati aħna ma nistgħu ngħidu xejn, aħna l-każ tieħdu l-qorti u l-qorti huwa indipendenti u jiddeċiedi l-maġistrat. Bla dubju, meta tgħidilna xejn ġdid, hekk imma inti bniedem li tkun ħdimt fuq każ u ħadd il-każ il-qorti, nimmaġina li tkun kuntent jew disappuntat bil-pieni li jkun. Kultant veru hekk itik u ġieli appellajna minnhom kellna xi sentenzi, imma xorta waħda dan il-qorti ma tistax tindaħlilha huma qegħdin hemmhekk autonomi u sem tista' tagħmel l-iktar li tista' tagħmel tappella minnha. Forsi li huma l-aktar każi ta' moħqrija li tiftakar jew anke każi riċenti li setgħu jxukkjawk meta tiltaqa' magħhom. Ara jiena fil-bidu li bdejna kellna ħafna każijiet minn dawn illi konna l-Arab idaħlu jiġu Malta jixtru għasafar bħal kanali, amorini u dan. Jappakkjawhom ġol kaxxi daqshekk daw tas-sigaretti jagħmluhom ftit ventilation u jixtru ta' pereżempju 300, 400 ta' asfur u jippakkjawhom. Isek għandek is-sigaretti wieħed fejn ieħor hemm. Ovvjament dawn meta jiena l-ewwel meta ftaħt biex nara din literalment moħqrija assoluta għaliex dawn ikunu ppakkjati mbagħad mad-dawra tagħhom, mad-dawra tal-basket li jkunu qegħdin ġarru jagħmlulek il-friża, il-pakketti tas-silġ u pakketti friżati ta' dawn hawn baked beans u affarijiet oħra insomma illi biex iżommhom biex ma jqogħdux jgħidu. Allura dik it-tip ta' moħqrija meta jwassluhom mill-Libja sewwa dan qed ngħidu qabel saret il-gwerra ta' fordieri ħajwaslu ħafna minnhom 90% minnhom imutu dawn. Bejn bil-kesħa, bejn li jkunu pressati, allura dika vera moħqrija u dika allura aħna meta konna naqbdu minnhom li qbadna ħafna fil-bidu. Kienu vera x-xokkjajt ruħi bihom dawn għax dika vera moħqrija issa tgħidli għasfur kollox għax kollox annimal, kollox jaqa' taħt id-dikasteru tagħna. Alla meta tiftħilhom dawn fil-guva ikunu diġà għadhom ma ħarġux minn pajjiżna hawnhekk ikun hemm 30 mejta 40. U mbagħad kellek każi oħra bħal
Mbagħad kellna il-każijiet ta' dawk il-kliepe tal-kelba star illi dika indifnet kien għadha ħajja hemmhekk. Mbagħad kellna l-każ ieħor ta' Gaja dik il-kelb illi intefa' ġo l-iskib partita żibel ġo fuq u magħluq ġo borża ta' żibel hemm. Kien ingħata sentenza tal-ħabs ukoll u multa u diri dawk huma vera makabri. Kellek xi każi riċenti li Ikun hemm każijiet, pereżempju, fejn ikollok kelb, ikun ilu maqful b'katina, tkun forsi katina vera, forsi tkun naqra twila, imma il-katina mhix xi ħaġa tajba għax il-kelb qiegħed biex joqgħod idur u jiġri miegħek jew ikollok razzett, joqgħod idur ġol razzetta. Imma le, dana kelli każ mhux riċenti daqshekk, imma kien il-katina kien jagħmel ilu mon u dirett is-sit. Allura dan, meta tħokk il-katina dak ħadit mal-laħam, sewwa, xejn taqtalu u hekk ftit. Meta fit-tmiem il-ġimgħa tħabbar li inti ħtart f'dan l-irwol ta' kummissarju għall-ħarsien tal-annimali, fost l-ewwel kummenti li kien hemm kien illi missek tibda mill-ewwel bil-kwistjoni tal-kaċċa u l-insib. X'tikkummenta? Le, l-kaċċa u l-insib dikka ma jaqgħux taħt ir-rimit tal-kummissarju ta' dikka liġi oħra m'għandax taqsam xejn taħt il-liġi tal-kummissarju. U għan ċarġ dana mill-kapitlu 439 kifet u 437 furdiri bil-regolamenti li jem taħtom. Il-bqija mal-kaċċa aħna ma nix nasmu dika liġi oħra. X'inhi s-sitwazzjoni tal-moħqrija tal-annimali fl-industrija tal-laħam u l-produzzjoni ta' prodotti relatati f'pajjiżna? Tiċċekkjawhom ikun hemm Ekku, dak hemm id-dipartiment sħiħ tat-taqsima tal-veterinarja. Furdiri dawn meta jidħol annimal għal-qatla imut bil-welfare kollu komplut tiegħu għaliex dik hija liġi regolata mill-Unjoni Ewropea. Kien hemm ukoll xi refurbishment tagħha l-biċċerija. Dina hemm il-liġi speċifika furdiri ma tistax tonqos minnha u kultant wieħed anka jiġu minn barra jagħmlu spezzjonijiet daw l-inspectors inti irregolata furdiri dik ma tistax li għandek qegħdin inżommuhom ir-regoli hemmhekk. Ma tistax issir moħqrija għax hemmhekk anke meta kif jidħol eżatt pereżempju l-baqra li ħadd inqatel għall-laħam din mill-ewwel tingħata dik id-daqqa l-stunning jgħidula tingħata dik id-daqqa imbagħad tiġi skarnata furdiri żgur li m'hemmx moħqrija kollox mar-regolamenti hemmhekk. X'inhu ma kwistjonijiet oħra li se tkun qed tħares lehom fl-ewwel żminijiet tal-ħidma tiegħek? Dawna dik hija mistoqsija vera tajba għaliex jiena l-enforcement din li ma jkollokx enforcement biżejjed dik importanti. Imma enforcement biżejjed. Issa enforcement għandna ftit, però inti dejjem ikun joqsok xi ftit. Sewwa issa jrid ikollok dawk in-nies li huma kapaċi jagħmlu sew l-enforcement. U dika ninket naqra jien għaliex ma tantx issib kultant nies adattati min jgħidlek għax jibża mill-qorti. U min għax hekk, u min għax ħaġa u min għax oħra. Inti meta tagħmel l-enforcement mhux bil-fors tmur biex tħarkul dak li jkun għax kif qed fil-bidunet għandek il-promozzjoni u dik hija edukazzjoni wkoll. Sewwa. Imma kultant ikollok tasal kif wasanna li n-nies ikollok ittellaħħom il-qorti, allura l-enforcement ikun importanti. Jekk inti għandek liġi għall-argument tal-microchipping, sewwa din li suppost kulħadd tagħmel il-microchip lill-kelb, għax m'għandux ikollok enforcement officers jew tnejn imorru jagħmlu aktar spiss. Bħalissa ssir, imma din pereżempju għandek bżonn li tagħmilha. F'pet shops għandek bżonn tagħmel l-ispezzjonijiet. Farms isiru xi ftit, imma xorta titmur inti għaliex annimali meta tqis hawn il-miljuni ta' biss barra jiġru qtates għandna xi nofs miljun. Sewwa, li għadika pereżempju ħassir anke kampanja għal neutering issa dal-waqt riċenti. Forsi l-aħħar mistoqsija, 50 żmien ieħor 50 snin oħra nkunu nistgħu nħarsu lura u nibdew ngħidu wara dan kien il-kummissarju għall-ħarsien tal-annimali, inti għaliex tkun tixtieq tibqa' nfakkar? Jiena jekk nibqa' nfakkar li għalmenu l-awareness kibret ħafna, jiena biżżejjed għax dan l-iskop mhux li tmur tħarrek in-nies, il-fatt li hemm il-liġijiet ħarxa diġà issa b'dal mod sewwa ma jfissirx li ħadd tmur taqbeż fuq kulħadd u inti tħarku, imma kultant ikollok tasal ukoll
Allura il-fatt li jkun hemm edukazzjoni iżjed biex in-nies ma jaħqrux l-annimali, dik hija importanti jiena għalija nkun sodisfatt illi ikun intlaħaq dak il-għan tagħha. Allura ngħid illi l-għan tiegħi intlaħaq għaliex jiena jekk ma tafx ukoll jiena qasnemlu ma noqtol. Ma nisprejjalux biex imut, inkeċċih jekk ma rridux band oħra imma ma noqtlux. Sur Emanuel Boħaġar, nirringrazzjak li kont magħna għal din l-intervista u sajna naqsmu ftit ħsibiet issa li għandek rwol ġdid fil-ħidma tiegħek favur il-ħarsien tal-annimali. Intant il-programm News.mt jissokta b'aktar servizzi. L-Istat Iżlamiku, grupp terrorista, grupp li jismu huwa sinonimu mal-biża' u grupp li jeddet il-paċi. Fis-servizz li jmiss se nsiru nafu f'aktar mill-qrib il-kap ta' dan il-grupp. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله. Abu Bakr al-Baghdadi jingħad li huwa il-Bin Laden il-ġdid u l-magażin Forbes ipoġġih fl-54 post tal-iktar persuni b'saħħithom fid-dinja. U wkoll fost l-iktar infittxija u l-premju għal min isibu ilaħħaq l-10 miljun dollaru. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال. Fil-fatt huwa biss il-mexxej tal-Al-Qaeda li f'dan is-sens jiswa iktar minnu. Dan għax il-premju għal min isib lil Ayman al-Zawahiri ilaħħaq il-25 miljun dollaru. Al-Baghdadi huwa il-mexxej tal-Istat Iżlamiku, moviment li dan l-aħħar smajna ħafna dwaru riżultat tal-ħruxijiet li twettqu. Fit-tmiem il-ġimgħa kien hemm rapporti li al-Baghdadi seta' kien midrub jew saħansitra nqatel f'attakk mill-ajru. Iżda sa issa dawn ma kinux ikkonfermati. Iżda fuq kollox al-Baghdadi minnu u għaliex dawn il-misteri kollha dwaru. Fil-fatt dwaru nafu ftit li xejn. Wara li 4 snin ilu sar il-kap tal-Istat Iżlamiku wara wiċċu għall-ewwel darba f'Lulju li għadda meta kien qed jagħmel pritka. Jingħad li lanqas il-ġellieda tal-Istat Iżlamiku ma jistgħu ikellmuh jekk ma jkunx liebes maskla. Dan wassal biex għandu l-laqam tax-Sheikh Invisibbli. Sal-2013 kien joqgħod lura milli joħroġ messaġġi rrekordjati. فحسبنا نقول عليك بدر الحمد لا تطف الجنى والله للساعين خير معين قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Fil-fatt kien f'Ġunju 2013 li mbagħad ħareġ messaġġ irrekordjat li fih ippreveda rebħiet kbar għall-Istat Iżlamiku. Intant l-ewwel messaġġ tiegħu bil-kitba kien fl-2011 meta għamel eloġġju lil Osama bin Laden. Jingħad li al-Baghdadi għandu ftit iktar minn 40 sena u twieled f'familja ta' predikaturi reliġjużi. Skont biografija tiegħu imxerda fuq l-internet mill-Istat Iżlamiku jidher li studja sa livell ta' dottorat fl-Università ta' Baghdad. U biddel l-Istat Iżlamiku minn fera lokali tal-Al-Qaeda għal forza indipendenti li topera b'mod internazzjonali. Fil-fatt il-forzi tiegħu ħadu partijiet kbar mis-Sirja u l-Iraq u saħansitra iktar reċenti partijiet mill-Libja. Dan wassal biex it-truppi u l-ajruplani Amerikani kellhom jerġgħu jidħlu fir-reġjun tal-Iraq. U għalkemm ma nafux il-futur tal-organizzazzjoni terroristika, nistgħu ngħidu li Baghdadi wassal biex l-organizzazzjoni żiedet fil-prominenza. Prominenza għal raġunijiet ħżiena hekk kif fl-aħħar xhur spikkaw il-każi ta' ħtif, ħruxijiet u qtuħ tal-irjus. Infakarkom li tistgħu iżżuru l-paġna Facebook ta' One News u dan il-programm tistgħu issibuh ukoll fuq iċ-channel ta' One News fuq YouTube. Grazzi tal-li kontu magħna l-kumplament tal-lejli tajjeb.